ħanaraw il-trailer ta' ħabbilni. Ħanerbaħ. ħabbilni. Ma nistax. Għaddum tgħidli. Ma nistax, tajba. Laqda. Ikun minnek naqdu l-attent għal dik. Ħeġaw biex nafżak. Bremna, careful, eh? Stanejnek. Termi xħajtek. Jew mama jew kontra tagħna. Din Novembru kif rajtu hemmhekk hemm f'dan it-trailer, il-film Malti ħabbilni ħanirbaħ u miegħi dalgħodu għandi żewġ atturi għaliex issa ħjispjegawna kif l-istorja iddur ma' erba' tfajliet għandi tnejn jien hawnhekk bonġu lil Sara u lil Shelby. Aquilina, Shelby Aquilina. Xi ġmilta kun joħi, xi ġmilta kun joħi. U Sara mikallef Muscat, bonġu. Grazzi li tinsabu miegħi hawnhekk f'Espresso. Jiena sa fejna fien issa gwidawni naqra kux qed ngħid xi ħaġa korretta jew le. Din hija storja vera. Ġifri aħna forsi qed niċċajtaw imma fil-verità hemm kienet anke ħarġet anke fl-aħbarijiet, però il-film huwa ispirat minn din l-istorja. Spjegaw li naqra. Il-film bħala l-istorja iktar ħadu l-imħatra li hija veru, ġrat veru kif rajtu fil-news ftit snin ilu. Mbagħad bħala karattri u bħala storja s-saċ. Imbniet mbagħad l-imħatra. Il-kitbija tal-Bravo Simon Bartolo. Il-film huwa ta' Mario Filip Azzopardi. L-istorja però ddur fuq erba' tfajliet. Eżatt. Mhux hekk, tnejn minnhom huwa intom u tnejn l-oħra mhux Jasmine Farrugia li nsemmulhom minn hawnhekk. Mela, l-istorja ddur fuq dawn l-erba' tfajliet. Tajjeb, il-film huwa bil-Malti. Ġifri aħna nħeġġukom biex tmorru tarawh l għonet inkunu din nissapportjaw ix-xogħol lokali li huwa xi ħaġa importanti ħafna. Erba' tfajliet, spjegawna nara kif timbena din l-istorja. L-ewwel nett, il-film apparti li hu bil-Malti wkoll għandu subtitles bl-Ingliżi, ġifieri anke jistgħu jmorru jaraw nies ma jitkellmux bil-Malti wkoll għax qed tiġi. Infatti mar tajjeb film festivals barra minn Malta ġewwa l-Kanada u ġewwa postijiet oħrajn. Ġifieri intlaqa sew minn ħafna nies kellna reviews bih ħafna minn barranin. Mela, il-film huwa bil-Malti bis-subtitoli bl-Ingliż ukoll. L-istorja. L-istorja, nintaqgħu ma' dawn l-erba' tfajliet ta' 15-il sena huma kollha ta' karattri differenti immens. Naraw waħda li tkun naqra iktar il-lider u infatti tkun li toħroġ b'din l-imħatra. Eżatt. U dawn it-tfajliet imbagħad naraw kif jirreaġixxu. L-imħatra li jinqabdu tqal mill-istess persuna. Min jinqabad l-ewwel tqila. Jirbaħ din l-imħatra. Naraw kollha kif jirreaġixxu għal din l-imħatra u it-tfajliet kienu ħbieb. It-tfajliet kienu ħbieb kbar. Issa nerġa' ngħid mhux qed nitkellmu fuq l-istorja vera li smajna fuq l-aħbarijiet. Issa hawnhekk qegħdin eżatt, jiġifieri qegħdin nieħdu l-istorja tal-film. Mela it-tfajliet intom it-tnejn u tnejn l-oħra li mhux qegħdin hawnhekk magħna llum tkunu ħbieb. Ekku. Toħorġu flimkien klikka ta' ħbieb, all right? U joħorġu bl-idea ta' din l-imħatra. Imbagħad kif qed naraw kif jirreaġixxu għal din l-imħatra u they go through with it. Mbagħad naraw kif l-erba' karattri differenti din l-imħatra valija għamlu l-istess ħaġa iżda kif din l-imħatra toħodhom f'postijiet differenti fil-ħajja tagħhom. Tajjeb ngħidu, inti meta tgħaddi minn esperjenza, jiena u inti jista' jkollna l-istess esperjenza eżatt, imma il-riżultat ħajkun kompletament differenti. Allura għandek erba' karattri tfajliet, l-istess ages, l-istess esperjenza, imma ħabba il-familja, il-background, il-social class minnu sinjuru immux.
l-edukazzjoni, l-iskola. Dili jettit inti Sara vera, ġifiri. Taffettwament. Jissa jkollina u inta dejn mill-istess esperjenza, imma xortit noħdu b'mod differenti. Eżatt. U dik ħatoħroġ fil-film, ġifiri. Viva. Toħroġ ċara ħafna fil-film, għandna karattri huma iktar b'saħħithom minn oħrajn, Eżatt. oħrajn li jimxu wara dak li jgħidulhom sħabhom, oħrajn li huma jieħdu iktar l-irwol tal-leaders. U naraw kif kollha jispiċċaw fl-aħħar tal-film f'postijiet differenti f'ħajjithom f'sitwazzjonijiet kompletament differenti, avolja għaddew mill-istess ħaġa. Savolja dan il-film huwa drama. Huwa wkoll komedi. Kommedja wkoll. Għandek partijiet komedi. Ħafna U tiġajet jintwera. Ivi. U naf li għammin tiġa Marja raħaxin anka rajċi kummenti anka fuq Facebook. Għal min għadu ma marx jaraħ. U jena didejem nejdan kannom ta' telespettaturi li għandin seguna bħalissa. Għal min u għaddattat il-film, ġifiri hemm xi età partikolari. L-età hija 15 plus, minn 15 sena l-fuq. Ġifiri ma tmorrux ma tfal, ħbieb, tajjeb, Eżatt. ġifiri għandu naqra date, inti u l-partner, tajjeb, u murara. Imma kif ukoll tajjeb ħafna li minnu 15 Eżatt. imur jara ħanka mal-familja u mal-ġenituri u hekk għax hija xi ħaġa li titgħallem minna. Avolja huwa film fit-tizju. Fit-tizju ma meħut minn storja vera Eżatt, li eżatt. ġra. U kienet Imma storja storja li xokjat Eżatt, il-pajjiż. eżatt. U l-istorja tanti reali. Film ħadd titħaq ħafna, ħafna. Għax sabiħ, l-istorja sabiħa, il-film kwalità bellezza. Inħadem Malta. Inħadem Ġifiri, Malta. jiena dejjem ngħid li meta tara. Huwa Malti, diski kollha Soundtrack, Maltin li diski ntużaw. kollha Maltin, għandna bands Maltin, għandna diski minn The Travelers, minn Brodu, minn Kafina u għandna il-tema oriġinali li miktuba minn Elton, Zarpu Joe Julian u tkanta Ember. Interessanti. Ġifiri jiena ngħid. Kollox Malti. Kollox Malti. U dan qed issir anke taħt il-kappa ta' Valletta Eżatt. 18, ifimni meta tara x-xogħol ta' Mario Filippa Zoppardi li huwa direttur bravissimu Ekku, xogħol darba li kien magħna hawnhekk waqt Espresso, Simon Bartolo li qed itina kidbiet Eżatt. tajbin ħafna, Kontemporani ħafna bl-aħħar suċċessi għaw il-Ħanina Madalena Eżatt. illi għamlet suċċess kbir propri fil-Pjazza Teatru għal dan is-sajf. Ġifri qed tara qafas ta' talent Etnu tajjeb kemm u talent. il-Maltin veru kapaċi. Veru, Kapaċi nagħmlu affarijiet xogħlijiet minn daw. Issa jiena naf li hawn ħafna li huma dilettanti tal-films u jmorru fiċ-ċinemas lokali u forsi naraw films bħalissa ħafna films li huma popolari u għaddejjin ukoll, però sibu ħin li tmorru taraw dan il-film ukoll. Ħabbilni ħanirbaħ sibuħ fil-ċinemas lokali, ħalli segu. Fl-Embassy Cinemas. Fl-Embassy Cinemas del-Belt. U hija inizjattiva ta' Valletta 18 li wkoll f'din is-sena. F'din is-sena ta' ħafna attivitajiet kulturali ukoll għandna film bil-Malti. Eżatt. Jiena nixtieq nirringrazzjakom Sara u Shelby li ġejtu hawnhekk. Ma nafx hekk nistgħux nerġgħu naraw it-trailer malajr min-naħa tad-direzzjoni. Nistgħu nerġgħu naraw mela ħa naraw it-trailer. U mbagħad nikkonkludu, ħa naraw it-trailer, tajjeb, u mbagħad nikkonkludu ħalli nerġgħu nidħlu aktar fl-istorja ta' dan il-film ħabbilni ħanirbaħ. منك نقدر attenta għal dik. Kienet qed tgħid li Sara waqt li kontu din taraw dan it-trailer ta' dan il-film lokali, jifru aħna lek qegħdin nagħmlu din l-intervista biex nippromovu x-xogħol lokali, ser jibqa' sa ftit qabel il-miliet, u xejn. Sa 18 ta' Diċembru. U għet li qed imorru ħafna nies jaraw, jiġifieri aħjar jaħsbulu. Ekku. Tajb jiġifieri tmorrux mal-bieb għax jista' jkun li s-sala tkun mimlija. Eżatt, infatti kellna L-ewwel weekend kien sold out. Eżatt.
Grazzi li ġejtu. Grazzi Nawguralkom tal-istedina. il-ġurnata tajba u Lilek grazzi. ukoll. Grazzi li kontu hawnhekk magħna waqt espresso u nawguralkom Grazzi. ukoll. Insibħin li niġi nara jiena wkoll. Tajjeb għax ħajjartuni ta' dan it-trailer. Mela ħamorru għal messaġġ promozjonali ħbib il-ħeġġitkom biex tkomplu tidħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Tinsewx li aħna din ngħidulkom biex tibatunna ritratt tal-Christmas tree tagħkom, is-siġra tal-milied biċ-ċans li xi ħadd jerbaħ dak il-ħempel li orejnikom aktar kmini grazzi għal Conimex tajjeb ibatunna messaġġ privat fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Intant messaġġ promozjonali u mbagħad Agnes Pandolfino terġa' tingħaqad ma' Alison Healy tal-kejkijiet inkomplu fil-kċina Espresso. Bonġu.